Wara r-riżultati tal-elezzjonijiet tal-Konsilli Lokali, One News ipprova jieħu reazzjoni tal-Prim-Ministru Lorenz Gonzi għall-kritika qawwija li saret minn Franco De Bono fl-aħħar jiem. Madankollu l-Prim-Ministru Lorenz Gonzi der skomdu biex jagħti reazzjoni tiegħu. Wara l-ispiċċata attività fi Transport Malta u l-kru ta' One News ħareġ barra l-bini biex jistenna lill-Prim-Ministru, impjegat ta' Transport Malta intbagħad biex jinfurmana li l-Prim-Ministru m'għandux kummenti xi jagħti. One News iżda talab li jekk il-Prim-Ministru ma riċċati kummenti kellu jkun huwa jew xi membru mill-istaff tiegħu li jiffurmana b'dan. Tul il-ħin li l-kru ta' One News dam jistenna lill-Prim-Ministru barra, preżenti dejjem kien hemm Ernest Onna, partitarju prominenti tal-Partit Nazzjonalista Kanvażer Ewlieni ta' Austin Gatt. Tonna huwa impjegat ma' Transport Malta, mal-Freeport u bħala Authorized Officer ma' Tribunal Lokali. L-istess Ernest Onna deri sejjaħ lill-impjegat li prova jwaqqaf lill-kru ta' One News milli jagħmel xogħlu. Tonna mbagħad ta' struzzjonijiet lill-impjegat ta' Transport Malta biex jirritorna ġewwa. Meta One News għamel il-mistoqsijiet tiegħu lill-Prim-Ministru, Lorenz Gonzi wieġeb biss li l-kummenti dwar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali kien diġà tom f'konferenza tal-aħbarijiet. Prim-Ministru, x'inhi reazzjoni tiegħek għall-kummenti li għadda Franco De Bono fuq Times Online fejn qal li r-riżultati tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali huma telf għall-Partit Nazzjonalista li ma semax in-nies u it-tu lejt li ilu jgħidlek erba' snin biex tisma' n-nies li huma messaġġ ċar kontra l-oligarkija, semma l-Edgar Calia Kurmi u Richard Calia Caruana u għax qatt ma saqsejt ar-riżenti. Dwar l-elezzjonijiet, il-kummenti li kelli nagħti dwar il-Kunsilli Lokali tajthom il-bira fil-konferenza stampa. Naturalment għad iridu jisiru analiżi iktar dettaljata. Għal Prim-Ministru l-unika konklużjoni hija li l-Partit Nazzjonalista irid imur fid-djar tan-nies. Tiqpa' l-konklużjoni li jiena insistejt fuqha fil-konferenza stampa illi aħna rridu nkunu viċin in-nies, immorru fid-djar tan-nies, nitkellmu man-nies. Meta mistoqsi għal x'ma tax każ tad-dikjerazzjoni ta' Franco De Bono li qal li ilu erba' snin jgħid lil Prim-Ministru li kien hemm bżonn jisma' lin-nies, Lorenz Gonzi għażel li ma jweġibx. Dawk il-kummenti tiegħi, grazzi ħafna. Għax ma tajċ każ dak li għalek Franco De Bono allura, Prim-Ministru?